Esist t-fall, fir-randan aħna l-koll bħala insara tfal u gbar, nġu mistitna biex naħsbu ftit dwar dak li għalla l-missir irrit minna bħala tfal u biex niftakru kif ġesu għamel bil-qalb dak li rrit minnu missiru sal tas salib. Ġesu l-lumqet jistiden l u koll biex bħalu tamlu dak li jishtiq għalla l Ġesu jurina kif namlu dan bħafna modi differenti. Din is-sena Ġesù qed jiġibdilna l-attenzjoni fuq xi ħaġa li żgur ħafna l-qalb tfal il-familja. L-ambjent li jintom il-koll sibtu ruħkom fih. kollna nammettu li mhux kulħadd qed ikun imdawwar mill-imħabba tal-familja. Anzi nistgħu ngħidu l lum zdit ħafna in-numru ta' tfal li qed minħabba l-inkwiet li qed bejn il-kbar fil-ħajja miż-żewġa. Dan kollu qed ikun ta' għal dawk li jixtiequ u jibqaw ħobbu lil xulxin għal dejjem għax jibżaw li anki huma jistgħu minn din l-esperjenza. Din is-sena rridu naħduha bħala grazzja minn Ġesu għax lilna li nemmnu fih E tifakkarna u jorina sbuħija ta' raġel u mara li joffru l-imħabba taħħom l-xurxin fi zwiċ u li fl-imkien di l-imħabba joffru għal l-lulidom. Dan ġesu jamlu permezz tal-kelma tiegħu. Il-bibja li jil-mappa li tejna nazlu dak li ju tajjeb minn dak li ju għazin. Aħna permezz tal-mamudija sirna u li talla u membri zar tal-knisja. Ġesu biex jajna nimxu fit-triq il-tajba, ħallilna il-kelma tijaw li turina li samil bidu, Alla ħaxsib li l-bnidem billi ħala id-dinja sabiħa ta' madwarna. Il-bnidem għamel it nub u tbiet minn Alla. Imma la li l-bnidem u dan u rieħ meta' batfosna li l-lubnu ġesu. Alla ħala kollox sew u lilna tant ħabna li ħalaqna xbija u Alla urina kif nieħdu xsib il-ħolqin u l-ambjent ta' madwarna, imma ħna mhux dejjem nagħtu Ħafna drabi aħna stess inħamġu l-ambjent billi narmu l-karti fl-art naħlu u ma nibżawx għall-affarijiet. -la B'dawn l-affarijiet ma nkunux qegħdin biex ikollna ambjent b'saħħtu u l-istess għamel alla biex nibnu familji zbieħ. Alla ħala il-raġa l-mara biex permetz ta' zwieċ jisiru ħaġa wahda. Imma jiġri, jek din l-imħabba il-gbar ma jahdux siba, tisbicħa. U minħabba fekk ibatu huma u ibatu it-tfal maħħum għax din l-imħabba ma tibqax lim t li l tfal b-mozzieħ kien għalek li għalla meta ħala il-raġel u l-mara, għallilom biex jħobbu l-xulxin għal-dejjem u fdil li mħabba sabiħa, jgħatu t twelid l tfal u jgħeddu xsibum. Għalla tan tħab l-bnidem li ħalla fideħ biex jgħamil it tajjem Ekk għamil ma l l-bnedmin Adam u Eva, ħalla kollox u tantħabbom li jafdalom il-responsabilta li ma jamlux il-ħazin. U dinija it-tifsira ta' s-sġra ta' t-tajja pul ħazin li t fil fil-ġenesi, dinija lazla li għat irridu namlu għan kellum. Il-bnidem jistajaz li ja'mel dak li ritalla minnu, jew l laffarijiet kif jifimomu. Anki jintom tfal, meta tiġu biex tamlu xaħġa, għandkom ir responsabilta li tazlu bejn dak li ju tajjeb u dak li ju ħazin. Imma ftakru li meta tamlu l-ħazin, alla f'qalbkom dejjem se jistaqsikom. Għalfejn għaziltu dak li ju ħazin? U intom in tritu twieġbu f'qalbkom. Ek ġara fil-kasta da mueva me tamlu t-nub, derilom alla u staqsijom. Għalfejn mamlux dak li għalli l Mux faċli li tazel dak li ju tajjeb f'dinja li toffri l ħafna naħzen u għalek għalla bat li l-ġesu biex jurina li aħna rridu nipruvaw namlu dejjem dak li u tajjeb bħal kien jgħamlu ġesu. ġesu għallilna biex nħobbu li l-xulxin imma l kolna nafu kemmu diffiċ li biex tħob. Ġesu ta' kollox għalina saħan sitra taħajtu ħajtu għalina fuq is salib kien dejjem les li jaffer, kien ġenerus, kien paċenzjus, u biex li mħabba taħna li xurxin tibqa trid tritkun bħal taġesu. Tfal, tafu li bħalissa, aħna d minn min diffiċli, minħabba ħabba il-kwistjoni ta' divorzju Jġifiri li t iż mizzawġin, jitilqu li l-xurxin, u jierġaw jizzawġu li l-xaħattijor. Intom tfal, min x responsabli għad deċizjoni li l-gbar se jihdu dwar dan is sujġet Imma jien inkwitat ħafna li kum, għaxnaf li jintom tistaw batu ħafna min ħabba fina l-gbar. Għalek b-mod partikolari f-dan t nixċiq nitlokko, ħafna għalli l-gbar jarfu jamlu dejjem lazlit taħħom skondak li jixċiq minnum ġesu id-nub ta' damu eva ġiell l-alla, jara xse jamel biex jarġa jiġbidom leħ. Kien għalek li bat l-ġesu biex jiprit kal-mahfra li jalla għet joffri l-daw kolla li għamlu d-nub biex jkunu jistaw jamlu t-tajjeb. Ekk għamel ġesu ma dik il-mara li kienu sejħagġruwa għax għamlet id-nub. Għafrila u għalila biex ma tamilx d aktar. Tfal, aħna u koll rridu namlu bħal ġesu, met naraw tfal ħra bħalna li qed jamlu xi ħaġa ħażina, aħna mhux inwarbuhom irridu, imma inħobbuhom u ngħinuhom jerġgħu jagħmlu dak li hu tajjeb. U, u b'mod speċjali għandna nħobbu lil dawk it-tfal li narawhom ibatu għax hemm l fil-familji tagħhom. Dan ir-randan tfal. Ħalluh ikun speċjali għalikom senatikon ftit ideja kif tistaw tamlu dan. Fitxu l ġesu fit talb ta' kuljum, mod speċjali fil-Uddisa. Għamlu xi sagrifiċċju biex iż iżommu sodi u d-dim il-ħazin. Ippruvaw ħobbu aktar fil-familja tagħkom, billi turu aktar rispett lejn il-ġenituri tagħkom u lejn hutkom. U meta tkunu ma' sħabkom, tibżawx tamlu dak li u tajjeb. Ma nistax nimmaġina ma tisbaħ il kif neħxu dan ir randan mill il kol natu s semtana ħalli aktar tajjeb fid dinja ta' matwarna. Ekk id-dinja s-sir aktar li l-ħolqin li ħala fil-bidu. Natikom tfal il-barka pastorali tijaj.